Madwar 10,000 persuna attendew il-mixja b'risq Puttinu Kers li din is-sena daħlet fit-12 il-edizzjoni tagħha. Eluf ta' Maltin u Għawċin li jimxew mill-Mellieħa sal-Isla fil-mixja tal-Ġimgħa l-Kbira li saret fil-lejl ta' bejn ħamis ix-xirka u l-Ġimgħa l-Kbira. Tkellimna ma' Joe Vella li għamel din il-mixja għall-ewwel darba 12 il-sena ilu u li allura huwa l-moħħ wara din l-inizjattiva. Minkejja lejja jitkellem magħna b'sodisfazzjon wara suċċess ieħor. Impressjonanti, ġifieri n-nies kellna kwantità ta' nies, ġifieri nikkalkulaw li kien hemm madwar 10,000 ruħ. Sodisfazzjon kbiru, dik kienet waħda mill-bdejta jien, il-mixja bdejta jien 12 sena ilu, u llum tara dawk in-nies kollha jiġu warajk xi ħaġa sabiħa ħafna u hekk. Il-mixja ta' 30 km sal-Isla bdiet fis-satejn ta' filgħodu f'misraħ iż-żjara tal-Papa fil-Mellieħa. L-organizzaturi tal-mixja organizzaw ukoll trasport mill-Isla sal-Mellieħa qabel il-mixja u lura l-Mellieħa wara l-mixja. Il-mixja tal-Ġimgħa l-Kbira rat attendenza ta' nies minn kull mixja tal-ħajja. Fosthom Noel Kanċattolo, raġel ta' 57 sena li fl-aħħar snin tilef ħafna mill-mobilità wara operazzjoni tal-bypass. Minkejja l-ostakli u l-fatt li llum ikollu juża wheelchair ta' spiss, Noel ukoll għamel il-mixja kollha kemm hi bl-għajnuna ta' ħatnu Raniero Borċ li jimbuttaħ għal 30 km sħaħ mill-Mellieħa sal-Isla. Tkellimna ma' Raniero dwar din l-esperjenza. Dejjem xtaq li jieħu parti fi għad il-mixja u dal-aħħar għatlu ħana provaw namluha. Tant kien eċitat li laqqas raqat billej biex jieħu parti dina. Tekkalaw u tekkalem u talat jiġi wieħed jipprova jgħidlek ngħinek ftit tgħid bil-forsi mdaqqiet qed tala tgħid daqsxejn pux tifhem u jgħinuk hemmhekk. Imma it was fun. Nieħu gost li nara dak iż-żgħażagħ kollha u għallu għattama xi ħaġa għal Puttinu Kers ukoll. Minn barra l-isfida personali li ġġib magħha din il-mixja, il-parteċipanti kienu mitluba li jagħmlu donazzjoni ta' 10 euro u dan ifisser li fl-edizzjoni ta' din is-sena inġabru ma' 98,000 euro, ammont rekord li jaqbeż dak tas-sena li għaddiet meta kienu nġabru 80,000 euro.